Wieħed minn kull 5 Maltin li għandhom il-fuq minn 15-il sena huma obeżi, filwaqt li 36% għandhom pis żejjed. Dan ifisser li 22% tal-popolazzjoni Maltija hija obeża. Malta ma tiflax li kollha rata għolja ta' obeżità u għalhekk il-Gvern nieda politika u pjan ta' azzjoni dwar li kellu nutrizzjoni mill-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia. Dan il-pjan se jgħin li jnaqqas din il-kondizzjoni mitrabi sal-kumplament ta' ħajjithom. Tkellimna ma' Dr. Charmaine Gauci, direttriċi tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mart, fejn qalet li kulħadd għandu bżonn jaħdem biex il-pjan jitwettaq. Importanti ħafna li meta nħarsu lejn dan l-aspett aħna naraw li jekk aħna naħdmu l-stakeholders kollha flimkien, jiġifieri mhux dawk in-nies biss li huma min-naħa tas-saħħa, imma għandek entitajiet oħra bħal edukazzjoni, bħal finanzi, bħal dawk li qegħdin jibnu t-toroq, dawn huma importanti kollha li aħna naħdmu flimkien fuq strateġija tal-ikel. Il-linji gwida tad-dieta Maltija li ġew infrassla fl-1990 se jiġu riveduti. Il-politika u l-pjantazzjoni jagħti pariri lill-uffiċjali pubbliċi u nutrizzjonisti waqt li jħeġġeġ lit-tobba u l-infermiera biex huma wkoll jibdew jagħtu pariri lill-pazjenti tagħhom fuq l-aħjar dieta li jistgħu jieklu. Il-Gvern u kommess li jaħdem fuq il-problema ta' obeżità bilan li titnaqqas 4.3% sal-2020.